Wara żmien ta' telqa kbira l-padiljun tal-basketball f'Taqali issa nbidel kompletament. Dan wara proġett ta' nofs miljun euro finanzjat minn Sport Malta li bidel dak li kien ħenger ta' żmien il-gwerra f'arena tal-basketball. F'din it-tieni fażi se jitkompla x-xogħol fuq iż-żieda ta' stands, uffiċini tal-Federazzjoni, dressing rooms u showers. Il-President tal-Malta Basketball Association, Paul Sultana, saħaq fuq l-importanza ta' dan il-proġett ta' soċjetà tal-basketball f'pajjiżna. Il-basketball ilu 53 sena. Ilna nilagħbu ġo ħenger 45 sena. Bil-saqaf qattar umdi ta' dieħla bart u sħana fis-sajf jilagħbu 45 degrees. Kif sajjejn? Illum il-ġurnata il-dilettanti sportivi tal-basketball għandhom fej jilagħbu post deċenti. Is-segretarju parlamentari Clifton Grima tenna l-impenn tal-gvern favur Malta aktar sportiva. Qegħdin nagħmlu dan kollu sabiex anke inħeġġu aktar persuni jieħdu sehem dal-isport sportanza bih u jsegwu wkoll il-passi ta' dawk l-atleti Maltin li diġà qegħdin barra pajjiżna u diġà qegħdin jaqtgħu figura tajba. Din ir-rinnovazzjoni ntlaqet tajjeb u kif qal Grima bidel dak li kien insult għall-atleti Maltin f'arena li kapaċi tilqa' avvenimenti kemm nazzjonali kif ukoll internazzjonali.